Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta l-ewwel sett ta' proposti quddiem ir-realtà ta' prezzijiet essaġerati tal-proprjetajiet f'pajjiżna, kemm bħala proprjetajiet ġodda u anke mikrija. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali, ix-Shadow Ministers Ivan Bartola, Albert Buttigieg u Bernice Bonello spjegaw id-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom meta javviċinawhom min-nies b'rabta mal-għoli tal-ħajja li qed jaffettwa anke x-xiri u l-kiri tal-proprjetajiet. Dan kien konfermat ukoll kemm mir-rapporti ta' Grant Thornton u Dalia u mill-Malta Foundation for the Well-Being of Society bl-għajnuna tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Università ta' Malta, fejn mhux biss juru kif il-prezzijiet tal-proprjetà mill-2013 sploddew b'125% iżda apparti minn hekk il-kwalità tal-ħajja tan-nies tinsab il-bogħod minn dak li qed iwassal l-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista diġà għandu f'idejh numru ta' proposti biex jgħin lill-poplu, inkluż li l-ewwel 10,000 euro fuq il-part-time u l-overtime jiġu eżenti mit-taxxa, kif spjega Ivan Bartolo. Skemi ta' għajnuna għal min qed jixtri l-ewwel dar, tnaqqis tat-taxxi fuq ix-xiri ta' proprjetà għal min ikun għadu anke taħt ċertu età, skemi ta' self-brati aktar favorevoli għall-ewwel xiri, pjanijiet biex inħolqu aktar proprjetajiet affordabbli f'żoni apposta għall-ewwel xiri, għotja ta' 25,000 fil-dawk iż-żgħażagħ li jkunu qed jixtru l-ewwel dar tagħhom, kollaborazzjoni mal-banek biex jipprovdu self-brati aktar favorevoli u f'termini aktar flessibbli għal min qed jixtri l-ewwel proprjetà. Fl-aħħar snin rajna sitwazzjoni li dejjem qed tmur għall-ar fejn koppji żgħażagħ familji jixtiequ jixtru l-ewwel dar tagħhom u ħafna oħrajn qed isibu ruħhom esklużi minn suq tal-proprjetà li dejjem inqas nies qed jaffordjaw li jitlu fih. U kien brabta ma' dan kollu li Albert Buttigieg insista biex il-Gvern jaġixxi llum qabel għada favur ġustizzja soċjali. L-ikbar sfida tagħna l-koll li lin mill-politika partiġjana, mill-battibekki partiġjani, nemmen li wasal iż-żmien li nagħmlu politika soda soċjali favur il-familja li tgħin li iż-żgħażagħ tagħna jew in-nies tagħna li jakkwistaw l-ewwel dar jagħmlu qabża li minn house jagħmlu home. Il-miżuri proposti mill-Partit Nazzjonalista għandhom lan li jgħinu anke liż-żgħażagħ li llum minħabba l-prezzijiet li ma jifilħux għalihom qed jispiċċaw idumu ħafna aktar snin jgħixu mal-ġenituri. Bid-deputat Bernice Bonello fakret kif il-Gvern ma jistax jibqa' jinjora liż-żgħażagħ li qed ibatu. Dan il-Gvern Laburista kemm ilu fil-Gvern qatt ma investa f'niċeċ ekonomiċi ġodda u għalhekk qed ikollna ħafna żgħażagħ li mihomx qed isibu xogħol ta' kwalità, xogħol li jagħti ċertu pagi. Il-Partit Nazzjonalista jemmen f'politika li ddur mal-bniedem għax kull persuna għandha dritt għal ħajja ta' kwalità u għal dan lan li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkompli jippreżenta aktar proposti.